Fil-qorti kompla jinstema l-każ ta' Davide Manunta ta' 35 sena li qed jiġi akkużat li involontarjament qatel il-kollega tiegħu Karmnu Mikallef. Waqt is-seduta ġie spjegat li Karmnu Mikallef niżel mill-van sabiex jgħin lil Davide jimmanuvraħ fit-triq Wied il-Qoton bir-Żebbuġa. Waqt li prova jimmanuvra l-vettura, Mikallef intlaqat u konsegwentament ittajjar diversi drabi biex xufier ma jindunax li tajjar il-kollega tiegħu. Fix-xhieda tiegħu quddiem il-Maġistrat Donatella Frendo Dimek, Pier Teuma li kien il-klijent tal-prodott li kienu se sinjaw Manunta u Mikallef spjega kif iltaqa' ma' Manunta u ċempel l-ambulanza minnu fih. Huwa kompli jgħid li sab lil Manunta fi stat ta' xokk qawwi. Il-każ se jkompli x-xahar li ġej meta d-difiża se tippreżenta l-evidenza tagħha. Pensjonant ta' 68 sena mill-Qrendi ġie multat 4,000 euro ġordnat jagħmel 50 sija xogħol fil-komunità u tpoġġa taħt probation għal 3 snin wara li jammetta li bat SMS suġġettivi sesswalment lil tfajla ta' 13-il sena. Carmenu Magro wieġeb li ħati li faċili tal-korruzzjoni ta' minorenni, iffastidja u uża tamir ta' telekomunikazzjoni elettroniku b'mod ħażin. Fis-sottomissjonijiet dwar il-pjena, l-ispettur Kajli Borġ qalet li l-akkużat ikkoopera bisħieħ mal-pulizija u wera r-rimors għal emilu. L-avukat difensur Jose Herrera qal li Mart Magro mietet is-sena l-oħra u r-raġel għaraf li jagħmel żball. Isem Magro se jitniżel fir-reġistru ta' persuni li jkunu wettqu reati ta' natura sesswali. Ġorġjan ta' 42 sena ntbagħat 15-il xahar ħabs wara li jammetta li daħal f'dar fil-Mosta u saraq mal-4,000 euro f'Awwissu tal-2019. Waqt is-seduta quddiem il-Maġistrat Ian Farrugia intqal kif il-Ġorġjan saraq diversi affarijiet fil-waqt li kkawża mal-2500 euro fi ħsarat lill-proprjetà u qed jaffaċċja akkużi oħra dwar diversi serqiet oħra.